Jiena l-annimal favorit tiegħi. L-annimal favorit tiegħi huwa l-qattus. Liema huwa l-annimal favorit tiegħek? L-annimal favorit tiegħi huwa l-fenek. L-annimal favorit tiegħi huwa l-kelb. Liema huwa l-annimal favorit tiegħek? L-annimal favorit tiegħi huwa l-hamster. L-annimal favorit tiegħi huwa l-għasfur. Liema huwa l-annimal favorit tiegħek? L-annimal favorit tiegħi hija l-fekruna. Liema huwa l-annimal favorit tiegħek? Saħħa u grazzi.